It-talba fisem il-Gvern Malti biex jiskatta l-mekkaniżmu temporanju dwar l-istatus ta' refuġjati saret jumejn ilu. Il-mekkaniżmu joffri l-possibilità speċjali li kull immigrant ikollu aċċess għal proċedura fast track biex jingħata status ta' refuġjat minn kwalunkwe pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea se tistenna sa 11 ta' April li ġej biex tressaq il-proposta ta' pajjiżna quddiem il-Kunsill tal-Ministri. L-Italja hija fost dawk il-pajjiżi li sa issa jidher li mhux se jappoġġja t-talba tal-Gvern Malti. L-Ambaxxatur Taljan għall-Unjoni Ewropea, Ferdinando Nelli Feroci, qal li sa issa l-Gvern Taljan ma jaħsibx li l-kundizzjonijiet biex il-mekkaniżmu jidħol fis-seħħ għadhom ġew milħuqa. L-EU Observer qal li tal-istess opinjoni huma l-Ingilterra u l-Olanda. Kawża tal-inkwiet li għaddej fil-Libja f'dawn l-aħħar jiem aktar minn 819 immigrant żbarkaw f'pajjiżna. Dwar l-immigrazzjoni illegali f'diskors li għamel lejlet jum il-ħelsien, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li pajjiżna jistenna li jingħata għajnuna bil-fatti u mhux bil-paroli. Qal li kif Malta għenet lid-dinja fil-kwistjoni tal-Libja, pajjiżna jistenna li jsir l-istess miegħu biex jinqasam il-pis tal-immigrazzjoni b'mod ġust bejn il-pajjiżi kollha.